It-tnaqqis fir-rata tal-qat anka fost iż-żgħażagħ, 81% tal-Maltin jemmnu li l-ekonomija sejra tajjeb u 84% tal-familji iħossu li l-qagħda finanzjarja tagħhom hija tajba. Il-ħolma li Malta tkun l-aqwa fl-Ewropa qed issir realtà. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervent telefoniku fuq One Radio. U dawn huma fatti issa illi huma ippruvati u ngħid mhux ħanejt għax meta tqabbelhom mal-Ewropa kemm huma tajbin jew qegħdin l-aqwa fl-Ewropa dik hija xi ħaġa li mhux biss hija slogan u gwajta kienet issija realtà. Filwaqt li rrikonoxxa r-riżultati pożittivi li qed jikseb pajjiżna, saħaq li għad fadal xi jsir biex kull individwu iħoss dak li qed tesperjenza l-ekonomija ta' pajjiżna. Naħseb illi dawn huma figuri li m'għandhomx ovvjament jidaħlulna l-illużjoni li wasalna jew li m'hawnx faqar fil-pajjiż jew illi m'hawnx miqed jibati dawn huma dejjem affarijiet li jridu nżommuhom f'moħħna u nkomplu naħdmu dwarhom. Aħna riżoluti li nkomplu naħdmu dwarhom. Il-Prim Ministru Joseph Muscat semma li r-roħs fil-prezz tal-gass li se jidħol fis-seħħ minn nhar it-Tnejn huwa timpetu għall-ekonomija Maltija, partikolarment għar-ristoranti li fl-eqqel tal-istaġun turistiku tiżdidilhom il-ħidma. Roħs li wara ftehim mal-operaturi se jwassal għal 3 xhur ta' stabilità u serħan il-moħħ. Dwar ir-riforma fil-pensjonijiet il-Prim Ministru Muscat fakkar li fil-waqt amministrazzjoni preċedenti dajfet is-sistema tal-pensjonijiet dan il-Gvern se jżid il-pensjonijiet. Żieda li se tgħin lil vulnerabbli u dan mingħajr ma tola l-bolla. Fakkar li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista kien skorrett meta qal li pajjiżna se jkollu bżonn bailout huwa wkoll skorrett meta jgħid li r-riforma tal-pensjonijiet se tfalli. Dak li bassru fl-ekonomija ma ġarax, dak li bassru fil-pensjonijiet mhux ħajġri, għax aħna għandna pjan. U l-pjan huwa bbażat fuq it-tekniċi u bbażat fuq l-understanding tagħna ta' kif nifhmu aħna u kif nifhmu sewwa il-qassam tal-ekonomija mhux ibbażat fuq il-politiċi. Gburin illi fi ftit tax-xhur oħra ħanassu biex kalla jrid inżidu il-pensjonijiet. Il-Prim Ministru nnota n-negattività tal-oppożizzjoni medija titfa' il-ħmieġ. U dak kollu li titfa' l-oppożizzjoni, inkluż il-ħmieġ li tipprova titfa', kollha ħjispiċċa lura wara bieba u ħajkun kap tal-oppożizzjoni stess li jkollu jwieġeb għalih u jiknes minn wara biebu jipprova.